Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun ma'kom il-koll. Ħenjina aħna li jilqajna l-istedina għal din l-ikla tal-mulej. U għalhekk ejjew nitolbu maħfra għal ħtijietna ta' dawk il-momenti li fihom aħna ma mxejniex warajh, ta' meta ħsibna fuq il-pjanijiet tagħna u bnejna fuq dak li jgħid moħħna u mhux fuq dak li qalilna l-mulej. U għalhekk fil-waqt li narfu n-nuqqasijiet tagħna fiduċjużi f'imħabbtu nitolbu maħfra għal ħtijietna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Glorja lill-Alla fil-għoli ta' smewiet u paċi fl-art lill-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurrawk, natuk ġieħ. Inroddulek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema. Ħnali neħidnu bit tad-dinja il-qatt talb tagħna. Inti li qiegħed fuq l-lemin tal-Missier ħenna għalina. Għaliex int waħdek qaddejs, int waħdek mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu mal-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla tal-eżerċti, kull ma hu l-aħjar ġej kollu minnek. Nissel fi qlubna l-imħabba lejn ismek u għatina li bit-taħriġ reliġjuż tagħna tmexxi l-qudiem dak li huwa tajjeb fina u tħarrisulna bit-ħabbrik tagħna bla qiegħda. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. L-ewwel qari mill-ktieb tal-Profeta Ġeremija. Arraqtni mulej u jien tqarraqt, kont aqwa minni u għelibtni. Jien sirt id-daħka ta' kuljum, kulħadd jiddiħħak bija. Kull meta niġi nitkellem jien ngħajjat u nxandar, moħqrija u ħsara. Il-kelma tal-mulej saret għalija tajjir u tmaqdir kuljum. U jien qed ma nsemmihx aktar, ma nitkellimx iktar f'ismu. Iżda f'qalbi hemm bħal nar jaqbad magħluq f'għadmi. Ejjejt inżommu magħluq ġo fija, ma niflaħx aktar għalih. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali, ngħidu flimkien, għalik nixxenna jiena mulej Alla tiegħi. Għalik nixxenna jiena mulej Alla tiegħi. Alla tiegħi int, lilek ħerqan nfittex. Ruħi bilaċċa għalik imxenna jiena, bħal art nixfa maħruqa bla ilma. Ngħidu flimkien, għalik imxenna jiena mulej Alla tiegħi. Għalhekk ġejt narak fit-tempju mqaddes tiegħek biex nitaxxaq bis-seta u l-glorja tiegħek. Għax it-tjieba tiegħek aħjar mill-ħajja, xuftejja ixandru t-tifħir tiegħek. Ngħidu flimkien, għalik imxenna jiena mulej Alla tiegħi. Għalhekk imbirkek tul ħajti kollha, nolli jdejja u nsejjaħ ismek. Bħal bikel mill-aħjar li semmen nimtela u jannilek fommi
b'xuftejn ferrieħa. Ngħidu flimkien, għalik imxenna jiena mulej Alla tiegħi. Għax int kont għajnuna għalija, għaddel ta' ġwenħajk nanni bil-ferħ. Miegħek tingħaqad ruħi, int weżinni bil-leminija tiegħek. Ngħidu flimkien, għalik imxenna jiena mulej Alla tiegħi. Qari mill-Littra ta' San Pawlu Apostlu lir-Rumani. Nitlobkom ħuti għal ħniena ta' Alla, offru ġisimkom b'sagrifiċċju ħaj, qaddis, joġob lil Alla, jiġifieri il-qima spiritwali tagħkom. Timxux max-xejra ta' din ad-dinja, iżda nbidlu skont it-tiġdid ta' femietkom biex iseħħilkom tarfu x'inhija r-rieda ta' Alla, x'inhu t-tajjeb illi jogħġbu, x'inhu perfett. Il-kelma tal-mulej. Alleluja, alleluja. Alleluja! Alla ta' Sidna Ġesu Kristu jagħtikom spiritu ta' erf biex tarfu x'inhi t-tama tas-sejħa tagħkom. Alleluja! Il-mulej ma'kum. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien, Ġesu beda juri lid-dixxipli tiegħu li kien meħtieġ għalih li jmur Ġerusalemm isofri ħafna mix-xjuħ u l-qassisin il-kbar u l-kittieba, joqtluh u fit-tielet jum iqum. Pietru ġibdu lejh u beda jlumu u jgħidlu, Alla ħares mulej, ma jkun qatt li jgħaddi dan minn għalik. Iżda Ġesu dar u qal lil Pietru, itlaq minn qudiemi ja xitan, int tfixkila għalija, għax m'intejx tqis il-ħwejjeġ ta' Alla, imma qiegħed taħsibha ta' bniedem li int. Imbagħad qal lid-dixxiepli tiegħu, jekk xi ħadd irid jiġi warajja, għandu jiċħad lilu nnifsu, jerfa' salibu u jimxi warajja. Għax min irid isalva ħajtu jitlifha, imma min jitlef ħajtu għall-imħabba tiegħi isiba. Għax ikun jiswielu l-bniedem jekk jikseb id-dinja kollha imbagħad jitlef ħajtu, jew xi prezz se jagħti l-bniedem biex isalva ħajtu. Għax bin il-bniedem għandu jiġi fil-glorja ta' missieru flimkien mal-anġli tiegħu, imbagħad irrott lil kull wieħed skont ma wieħed ikun għamel. Il-kelma tal-mulej. Il-ħadd li jgħadda il-Vanġelu smajna li Ġesu idur fuq Pietru u wara dik l-istqarrija li Pietru stess jgħidlu int li ben ta' Alla, int il-Messija. Ġesu u jgħidlu ħini jint għax dak li qed tgħid għarrafulek il-missier. Imbagħad ikomplu jitħattu u Ġesu jibda jurihom il-Vanġelu tal-lum min xiex għandu jgħaddi. U Pietru idur lejh u jgħidlu le ma jkun qatt li jiġri dan minn għalik. U Ġesu juża dik is-sentenza qawwija. Itlaq minn qudiemi ja xitan. Int tfixkila għalija għax int m'intix tqis il-ħwejjeġ ta' Alla,
imma qiegħed taħsibha ta' bniedem li jint. Nixtieq ftit nirriflettu fuq din is-sentenza. Mela għandna il-Pietru li huwa id-dixxieplu tal-mulej u l-mulej Ġesu. Ħatifhmuha din il-frażi li jgħid Ġesu. Ħanapplikawha għal ħajja tagħna. Mod speċjali għalina l-kbar. Ħanġib eżempju mill-ħajja ta' kuljum. Speċjalment intom in-nanniet aktar u aktar jekk hemm in-nepputijiet żgħar. Ħafna drabi jiġu qudiemkom u joqogħdu jiġru. Mhux darba u tnejn, iddur fuq it-tifel jew it-tifla u tgħidilha itlaq minn qudiemi, salej, għax ħatwaqqani, għax ħatfixkilni. Jiġru dan l-affarijiet mhux hekk. Dak li qed jgħid Pietru lil Ġesu huwa preċiżament dan. Li tkun dixxieplu x'ifisser? Ifisser li inti tkun ħdejn li mallem tiegħek. Tisma' l-kelma tiegħu u timxi fuq dak li jgħidlek. Timxi warajh. Il-frażi preċiża tradotta fejn Ġesu lil Pietru qed jgħidlu itlaq minn qudiemi ja xitan mhijiex propju itlaq eżatt minn qudiemi. Bħalli kieku isma' itlaq ma rridx narak b'għajnejja, warrab minn nofs. Imma hija aqbad imxi warajja u mhux timxi qudiemi. Mur wara u imxi warajja. Mhux timxi quddiem. Għax jekk kien dixxieplu tiegħi u tiftijem bis-sentenza mbagħad li jgħid lill-Apostli min irid ikun dixxieplu tiegħi mhux jimxi qudiemi imma jimxi warajja. U jerfa' salibu u jimxi warajja. Għax quddiem huwa l-mulej li jmexxina. U ħafna drabi fil-ħajja tiegħi u tiegħek eżjies naħseb li jinnaf aktar mill-mulej. U nipprova immexxi l-ħajti bil-pjanijiet tiegħi u mhux skont dak li jgħid Alla. U din hija l-frażi f'kelma waħda l-mulej qed jgħidilna sibu postkom. Imxi warajja biex int ma titfixkielx. Interessanti kif Ġesu hawnhekk lil Pietru u l-Apostli qed jgħidilhom li jus mhux biex se jerfa' s-salib imma se joqtluh u se jmut imma mbagħad iqum. U lid-dixxiepli ma jgħidilhomx intom tridu tmutu u tissalbu bħali. Jgħidilhom biss erfa' salibek imma imxi warajja. Kemm drabi ħafna drabi aħna hekk fil-ħajja tagħna ta' kuljum impoġġi il-pjanijiet tiegħi quddiem il-pjanijiet ta' Alla. U flok nistaqsi imma jien qed nibni ħajti sew, imma jien qiegħed inħalli qed nimxi wara l-mulej Ġesu. Ħafna drabi x'nagħmel? Ħafna drabi immur niżattat jien quddiem. U l-mulej ngħidlu inti warrab ftit għal ġenb, ħammexxi jien. Għax inti ma tifhimx, għax inti m'intix modern. Għandu raġun eżjies San Paw fl-Hitler Rumani ikun jibes mar-Rumani u jgħidilhom timxux max-xejra tad-dinja. Iżda nbidlu skont it-tiġrid ta' fehmtkom. Offru ġisimkom b'sagrifiċċju ħaj qaddis li joġob lill-Alla. Offri ħajtek dak kollu li jint lill-Alla. Imma jimxi warajh.
ħafna drabi aħna nimxu quddiem għax naħseb li jiena kapaċi mmexxi. Imbagħad naqra ta' marda, ftit inkwiet u jaqa' kollox. Jew nitolbu hekk il-mulej, ikompli jigwidana. Jew nitolbuh hekk ikompli kabbar fina dak li stqarr is-salmista kemm kienet sabiħa it-talba llum. Mhijiex forsi sabiħa dik it-talba li aħna għedna. Għalik imxenna jiena mulej Alla tiegħi. Għalfejn ġejna hawn? Jiena nittama li l-kol kemm aħna ġejna hawn għax il-kol kemm aħna bħas-salmista għandna l-għaċċa għal Alla. Imxenqina għalih. U meta tkun imxenna għal Alla jfisser li inti qed iżżomm postok. Li inti qed tintebaħ li inti bniedem u m'intix Alla. Li mxenna għal Alla jfisser li inti lest li tisma' l-kelma tiegħu biex twettaqha. Imxenna għal Alla jfisser li inti kapaċi taraf dak kollu li Alla jagħmel miegħek. Tilqa l-pariri li jagħtik, tilqa l-imħabba li huwa jurik, tilqa l-maħfra li huwa jagħtik meta juża ħnina magħna. Din hija l-ħajja tan-nisrani jeżies. Kemm aħna boloħ jekk aħna nibnu ir-relazzjoni ta' Alla fuq liġijiet. Ma nixtieqx li tifhmuni ħażin, il-liġi mhix qiegħda hemm biex tjassarni, imma l-liġi qiegħda hemm biex lili tiftaħ l-bieb tar-relazzjoni tiegħi ma' Alla. Hawnhekk San Pawl ir-Rumani qed jgħidilhom ċarru tont. Offru ġisimkom bħala tempju qaddejs lil Alla. Iżżeblaħx il-ġismek. Ġismek mhuwiex għall-bejgħ, ġismek mhuwiex tal-pjaċir. Int persuna maħbuba minn Alla. Int għażiż għal Alla. U jekk int għażiż għal Alla, għaliex inti stess tarmi lilek innifsek? Jalla l-mulej Ġesu ikabbar fina tassew din ix-xewqa tagħna għalih. Jalla aħna bħal salmista aħna nkunu imxenqina għalih biex niklu mill-kelma tiegħu, niklu mill-Ewkaristija. Imxennaq biex jiena nisma' l-kelma tiegħu, inħallija tmexxini biex hekk jien ma nitfixkielx imma ngħix. Nqumu bil-wifqa u nistqarru il-fidi tagħna. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-Missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidhirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu iben waħdini ta' Alla, imnissel mill-Missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel mismewwiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u ħal ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuh għalina, bata taħt Ponzu Pilatu, miet u difnuh. Fit-tielet jum qam minn bejn umiet skont il-kotba mqazza u tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-Missier għandu jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-Missier u mill-Liben, li jum imweġġaħ fl-imkien mal-Missier u mal-Liben, u li tkellem f'hom il-profeti fi knisja waħda qaddisa kattolika apostolika. Nistqar mamudija waħda l-maħfra ta' dnubiet, nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen.
fidi sħiħa nitolbu l-ħniena ta' Alla biex fuqna u fuq id-dinja kollha. Għall-Knisja li qiegħda tiġi persegwitata majra u immaqdra minn dawk li ma jagħtux widen tal-kelma ta' Alla nitolbu. Għall-mexxejja tal-popli sabiex jaħdmu fl-imkien biex il-bnedmin kollha jgħixu fis-sliem nitolbu. Għalina l-koll sabiex imqawwijin mill-kelma ta' Alla b'kuraġġ u bħeġġa inkomplu nimxu wara l-mulej Ġesu nitolbu. Nitolbuk mulej biex minn dan is-santwarju ta' Omna Marija inti tbierek il-familji kollha tagħna u tagħti l-għajnuna meħtieġa lil morda u la dawk il-persuni li qegħdin iduru bihom nitolbu. Fiskiet inresqu it-talbiet tagħna. Nitolbu. Mulej missier ħanin li twettaq it-talbiet tagħna int li inti jittama tagħna bi Kristus Siedna. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-jubitek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-jubitek tajtna l-imbit li qegħdin nofrulek frott id-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. B'din l-offerta qaddisa mulej għatina dejjem il-barka u s-salvazzjoni u għamel li bil-qawwa tagħna niksbu l-frott tas-sagrament li qegħdin niċċelebraw bi Kristus Siedna. Il-mulej ma'kom, nerfu lubna il-fuq, nizzuħajr lil-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq mulej missier qaddis, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr bi Kristus Siedna. Int ħlaqt id-dinja b'kull ma fija, qassamt il-jiem u żminijiet, sawwart il-bniedem skont ix-xbija tiegħek u qedtu fuq l-ġubijiet tal-ħolqien biex fismek jaħkem fuq il-ħlejjaq kollha, ifaħrek bla qiegħda fl-għemejja l-kbar tiegħek bi Kristus Siedna. Għalhekk flimkien mal-anġli kollha aħna wkoll infaħruk u intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti. Qaddis tas-sewint mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Siedna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tal id-disċipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara li klaħa l-kalċi reġa radd il-ħajr
tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċ ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-dem li xirrita għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi inħabbru l-mewt tiegħek mulej. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U mitċo kontana nitolbu lill-Ispiritu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ttaqaf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, ma' San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritint kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrih, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li qed lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħi la tħarex lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u l-għaqda li jien trid fija, jien li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja, ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf mulejn. Ġisem ta' Kristu.
nitolbu. Issa li tqawwejna mulej mill-ħobs mill-mejda tas-sema, nitolbuk biex din l-ikla ta' imħabba twettaq lill-qlub tagħna u tħeġġiġna biex naqbdu lilek f'ħutna bi Kristus Jedna. Nixtieq nfakkarkom li nhar il-ġimgħa hija l-festa għażiża ta' twelid tal-Verġni Marija. Il-quddies f'dan is-santwarju ikun fis-7:30 u fit-8:30 filgħodu u quddiesa oħra fis-6:30 ta' filgħaxija. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Madonna